Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Mill-bidu ta' din is-sena l-fazzjoni estremista li qed tiddetta dak kollu li jseħħ fil-Partit Nazzjonalista u li tmexxi l Bernard Grech minn imnieħru ħadet over kompletament fil-partit. Svelaw dan ma' One News persuni mitla sew tad-Dar Ċentrali. Intqal il-fazzjoni estremista bil-perċimes tagħha d-Deputat Nazzjonalista Carola Collina u l-esponent tal-Aqda Repubblika Roberta Collina qed tiddetta kull ma jiġri fil-partit, kull ma jgħid il-Kap Bernard Grech u sansitra l-mod kif jitkellmu jew meta jidhru ħafna mid-deputati oħrajn nazzjonalisti. One News jinsab informat li ma' Carola Collina ingħaqdu bisħieħ l-ex Kap Simon Busuttil u l-ex deputat u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi. Nistgħu niżvelaw li hemm sinerġija sħiħa bejn l-Aqda Repubblika u din il-fazzjoni estremista tant li l-attakki fuq il-Gvern fuq il-Prim Ministru Robert Abela u fuq membri tal-Gvern qed jiġu koordinati ferm iżjed. Ħafna drabi l-ewwel toħroġ Repubblika permezz ta' Roberta Collina u Jason Azzopardi, imbagħad ikompli l-Partit Nazzjonalista b'istqarrija uffiċjali. One News informat li fil-Partit Nazzjonalista dawn jgħaddu kollha minn taħt idejn Carola Collina qabel jiġu pubblikati. L-aktar aspett interessanti ta' din l-istrateġija konġunta u semmi ġdid tal-ex Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li l-ġimgħa l-oħra wkoll kien il-mistieden speċjali tal-Aqda Repubblika biex jagħmel diskors fil-Belt Valletta. Il-Partit Laburista illum sar refuġju għal politiċi kriminali. One News informat ukoll li Carola Collina insista li Busuttil għandu jerġa' jingħata spazju sħiħ fil-Partit Nazzjonalista u għalkemm Bernard Grech qed iħossu meddet ma kellux għażla oħra ħlief ibaxxi rasu. Bernard bla saħħa ta' xejn. Carol, Jason u Simon poġġew kap u allura ma jistax imerihom jew joħodha kontrihom għax jaf li jispiċċa barra fit-triq kif ġralu dalija għalulna s-sorsi tagħna. Il-fatt li l-PN sar ħaġa waħda ma tal-Aqda Repubblika dejqed bil-kbir lil deputati bħal Mario De Marco, Adrian Delija, Carmine Subbonici u David Agius. Iżda jafu li ma jistgħu jagħmlu xejn huma lanqas, inkella jispiċċaw fil-mira tagħhom. Dan fil-waqt li oħrajn qed jaħsbu rashom, konxi li m'għandhomx saħħa biex oġġezzjonaw għal din l-istrateġija l-ġdida fil-Partit Nazzjonalista. One News informat li l-uniku deputat li jaħseb li jista' jiddeċidi għalih innifsu u jagħmel ta' rasu u d-deputat Awċi Elix Borġ.